Matul l-attività politika tal-ħadd tkellmu wkoll il-kelliem għall-ekonomija Kristi De Bono u l-kelliem tal-finanzi Mario De Marco. Kristi De Bono tenniet il-politika tal-Partit Nazzjonalista tibbaża fuq fiduċja fil-poplu Malti Wawċi fejn il-ġid ekonomiku jintlaħaq minn kulħadd. Ejja jkunu żgħażagħ Maltin u Wawċin bil-bidla li se jġibu jassiguraw ix-xogħol, l-opportunitajiet u pajjiż li jkunu kburin fih u li jibqgħu iridu jgħixu fih. Ejjew flimkien bħala Maltin, bħala Wawċin, inqumu għal din l-okkażjoni u nkunu l-bidla meħtieġa għalina u għal wliedna. Hija appellat lill-Gvern Laburista biex jerfa' responsabilità u jieħu l-passi neċessarji fil-konfront ta' esponenti fiħdanu li xekklu u kissru ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Fl-intervent tiegħu Mario De Marco qal illum qed inbagħtu l-konsegwenzi ta' azzjonijiet ħżiena tal-Gvern Laburista u qal id-dokument qabel il-budget li ppreżenta l-Partit Nazzjonalista juri viżjoni u jagħti direzzjoni fejn għandu jasal pajjiżna bi gvern ġdid nazzjonalista. Ejjew nerġgħu nġibu suċċess veru lejn pajjiżna. Ejjew nerġgħu nsiru Maltin u kburin illi aħna Maltin. Ejjew nħarsu l-qudiem lejn it-tfal tagħna, lejn uliedna u naħdmu flimkien nibnu futur aħjar jekk mhux għalina għalihom. U dan huwa l-messaġġ tal-partit tagħna. Bidla meħtieġa, bidla bżonn juża. Mario De Marco qal li bħala nazzjon jixerqilna aħjar Partit Nazzjonalista fit-tmum li se jkun qed iħares mhux biss il-politika t'issa imma anke dik tal-futur.